Hekk kif ninsabu 4 xhur il-bogħod mill-bidu tat-Tazza tad-Dinja, it-trofew tal-istess kompetizzjoni tant prestiġjuża żar pajjiżna l-jum wieħed bħala parti minn dawra madwar id-dinja. Il-vjaġġ beda fl-24 ta' Jannar bl-ewwel pajjiż ikun Sri Lanka u jintemm fit-30 ta' April fil-Ġappun. Kollox it-trofew se jkun żar 91 belt f'51 pajjiż. U jakkumpanja lit-trofew tat-Tazza tad-Dinja hemm il-plejer leġġendarju tat-tim nazzjonali Franċiż Christian Karembeu li 20 sena ilu olla l-istess trofew. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-ex midfielder imwieled f'New Caledonia qal li huwa ta' privileġġ li qed idur id-dinja mat-trofew. Sostna li dawn il-mawriet madwar id-dinja qed iservu ta' opportunità biex iktar tfal ikunu inspirati li jibdew jilagħbu l-futbol filwaqt li jkompli jikber il-valur tal-fair play u lajta kontra d-diskriminazzjoni. Mistoqsi minn One News x'jiftakar mill-mument meta t-tim Franċiż olla t-trofew tat-Tazza tad-Dinja fl-1998, Karembeu qal li f'dak il-mument bħal donnu mar lura fi żmien u ftakar fl-esperjenzi kollha li waslu għal dak il-mument tant importanti fil-karriera sportiva tiegħu. Ftakar meta ta' 17-il sena minn New Caledonia mexa lejn Franza b'scholarship biex jistudja u jilgħab il-futbol. Matul il-karriera kalċistika tiegħu, Karembeu lab fost oħrajn ma' Nantes, Sampdoria, Real Madrid u Olympiakos. Fid-diskors tagħha, il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca sostnit li l-FIFA ma tfissirx sempliċement futbol, iżda hija assoċjazzjoni li permezz tal-isport tippromovi l-inklużjoni soċjali. Spjegat li d-diplomazija sportiva issaħħaħ ir-rabtiet u l-ħbiberiji filwaqt li tħeġġeġ it-tmexxija u l-ħiliet ta' komunikazzjoni. Biex issa l-attenzjoni ddur fuq ir-Russja, hekk kif l-14 ta' Ġunju ikun hemm iċ-ċerimonja tal-ftuħ u l-ewwel logħba tal-kampjonat li se tkun bejn ir-Russja u l-Arabja Sawdija. U l-mistoqsija hija waħda: il-Ġermanja se jiddefendu t-titlu mirbuħ minnhom 4 snin ilu?